nitolbok darba konsidra għażel kandidat u kandidati tal-Partit Nazzjonalista għall-Parlament Ewropew. Hekk il-vot tiegħek tkun użajtu bl-aħjar mod, hekk il-vot tiegħek isir għodda ta' bidla, hekk il-vot tiegħek isir għodda ta' kisbiet għalik, għall-eżis tiegħek. Ex qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt id-dialogu li sar it-tnejn fil-għaxija fir-Rabat fejn insista li kulħadd għandu qudiemu għażla ta' partit li jestijajnek timxi l-qudiem jew partit li janaqlek l-opportunitajiet. Għażel lill-kandidati nazzjonalisti għaliex dawk bil-garanzija qegħdin hemm għalik, mhux qegħdin manqin ma' gvern illi lilek irid jafġek. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li dan hu gvern bla ebda direzzjoni anke fis-saħħa tiegħek. Iridu direzzjoni fuq is-saħħa mentali wara li ilhom 11-il sena fil-gvern. X'ngħidilkom jien li dawn bla direzzjoni? Dawn direzzjoni waħda kellhom. Kif se jaħtfu flus il-poplu, kif se jaħtfu l-assi tal-pajjiż, dawn kif talgħu fil-gvern fettu l-kumpaniji segreti biex jaħdmu l-flus tal-poplu. Din hija d-differenza bejn tmexxija nazzjonalista u tmexxija laburista. Il-Partit Nazzjonalista dejjem kien hemm malik. Il-Partit Nazzjonalista qiegħed hemm malik. Il-Partit Nazzjonalista se jibqa' jkun hemm malik. Dwar l-għoli tal-ħajja Bernard Grech qal li l-Partit Nazzjonalista ilu xhur jimbotta l-qudiem għad ta' proposti biex il-familji Maltin u Għawċi ma jibqgħux ibatu. Iżda Robert Abela qed jibqa' jdawwar wiċċu. X'qed jagħmel il-gvern fuq il-problema tal-għoli tal-ħajja? Xejn. Mbagħad tarawhom jivvintaw u jħawdu jdawru. Ta' fejn issibu l-gvern biex jipprova jisraq l-elezzjoni ġewwa Siġġiewi. Hemmhekk issibu l-gvern u l-Partit Laburista jaħdmu flimkien f'konfoffa, jużaw id-dipartimenti tal-gvern biex idawru 99 vot fuq is-Siġġiewi ħalli jkunu jistgħu jżommu l-Kunsill. Bernard Grech fanka li f'kull settur rajna differenza kbira bejn il-ħidma laburista u dik nazzjonalista. Dawn huma l-għażliet illi inti għandek fidejk. Triċ tmexxija laburista li tagħlaq l-opportunitajiet jew tmexxija nazzjonalista li tagħtik l-opportunitajiet. Indirizzaw ukoll il dawk preżenti il-kandidat tal-elezzjoni tal-Parlament Ewropew David Agius illi qal li l-politika Ewropea għandha tindirizza l-problemi li qed jaffettwaw lil familji Maltin u Għawċin sabiex verament ikollna pajjiż li fih kull persuna timxi l qudiem. U fakkar li ammont kbir ta' proġetti li saru fl-aħħar snin kienu grazzi għas sħubija ta' Malta fl-Unjoni Ewropea. Mingħata għall-kandidata l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Norma Camilleri qalet li l-Gvern Laburista jeħtieġ li jingħaqad mal-Partit Nazzjonalista sabiex jinġibu lura miljuni ta' euro misruqa minn but il-poplu Malti u Għawċi. Kien għalhekk li appellat lill-Gvern ta' Abela biex jimxi mal-valuri u l-integrità minflok idur bħal pinnur.